Mitlieta dawk li jibatu mill-kundizzjoni tal-fibromialġja se jgawdu minn mediċina oħra b'xejn, dik tal-pregabalin. Sa ftit xhur ilu kien hemm żewġ mediċini li jingħataw bla ħlas lil pazjenti li jsofru minn din il-kundizzjoni, madankollu issa għandhom disponibbli wkoll din il-mediċina. Dan ħabru d-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fuq il-profili uffiċjali tiegħu fuq il-medja soċjali it-tlieta wara nofsinhar. Il-mediċina pregabalin diet tingħata b'xejn wara li fil-kampanja elettorali tal-elezzjoni li għaddiet u fil-manifest tal-Partit Laburista tħabbar li din il-mediċina flimkien ma' oħrajn kienu se jiżdiedu mal-formularju tal-mediċina li tingħata b'xejn mill-Gvern. Waħda mill-mediċini li għedna naħdaħlu propju f'April hija mediċina ġdida, pregabalin, illi ħatkun minn ħlas għal dawk il-pazjenti li għandhom diagnosi ta' fibromialgia. Fil-fatt mill-lum stess, il-pregabalin tista' tkun aċċessibbli għal daw il-pazjenti tal-fibromialgia. Min diġà għandu l-kartuna s-safra bil-fibromialgia jista' joħodha minant il-kolunkwe konsulent fil-sistema tas saħħa tagħna. Dawk li qatt m'għandhomx il-diagnosi tibqa' l-istess proċedura ġifieri jarhom it-tobba li speċjalizzaw fil-fibromialgia u jekk ikollhom bżonna jittuhom din mediċina wkoll. Il-fibromialġja hija kundizzjoni li tikkaġuna uġigħ fil-muskoli flimkien ma' ejja, nuqqas tarqat u anke bidla fil-burdata. Chris Fearn spjega kemm hu importanti li l-pazjenti jingħataw din il-mediċina b'xejn sabiex ikomplu jgħixu ħajjithom b'mod normali. Il-fibromialgia hija kondizzjoni li sa ftit ta' snilu laqqas biss kienet tintaraf bħala marda. Nafu li ħafna pazjenti jibgħatu minnha għaw spektrum sħiħ għaw min ikollu ftit dwejja biss u għaw min letteralment ma jkunx jista' jagħmel assolutament xejn. Dina hija mediċina oħra illi aħna qegħdin nofru issa minn ħlas biex nkomplu ngħinu l dawn tip ta' pazjenti. Intant ma' One News, Chris Fearn ħabbar ukoll li fix-xhur li ġejjin se jkun qed jinfetaħ iċ-ċentru tas-saħħa rinnovat f'Raħal ġdid. Dan se jkompli jsaħħaħ l-aċċessibilità għal qasam tas-saħħa fin-naħa t'isfel ta' Malta. Il-Ministru Fearn irrimarka wkoll li din hija t-tieni miżura tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista b'rabta mal-qasam tas-saħħa li qed tiġi implementata. Ftit tal-jiem ilu ġiet estiża s-sistema ta' monitoraġġ tal-livell ta' zokkor fid-demm għal dawk li għandhom sa 21 sena. Naturalment hemm ħafna x'isir għalhekk il-programm huwa għal 5 snin. Issa fil-xhur li ġejjin ħajkun qiegħed jitlesta x-xogħol fuq iċ-ċentru ta' saħħa kbir Raħal ġdid ċensu Mowran biex bekk nkunu qegħdin nagħmlu qabża l qudiem fil-qasam tas-saħħa fin-naħa t'isfel ta' Malta.